Il-monkeypox mhix COVID oħra. Iddikjarat dan is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Sharmin Gawci f'intervista ma' One News 3 ijiem wara li f'Malta ġie reġistrat każ tal-ġidri tax-xadini. Hija spjegat li l-ġidri tax-xadini ilha teżisti mis-snin 70 u l-ewwel każijiet kienu reġistrati fl-Afrika. Li ġara issa huwa li bdew jiġu reġistrati każijiet fl-Ewropa. L-aktar sintomu li jagħmel il-ġidri tax-xadini differenti minn mard ieħor huwa ir-rax li jitla' tul it-tliet ġimgħat ta' din il-marda. Ir-rax imbagħad jinbidel matul il-perjodu ta' din il-marda u mbagħad joħorġu dawn il-leżjonijiet li jkollhom l-ilma. Eventwalment imbagħad dawn il-leżjonijiet jikkrastjaw, jiffurmaw din il-qoxra fuqhom u f'dawn il-perjodu ta' 3 ġimgħat allura l-persuna mbagħad ikun ifieq. Ġeneralment li qegħdin naraw f'din it-tip ta' monkeypox li qegħdin naraw tinfirex anke fl-Ewropa qegħdin naraw ġeneralment il-kundizzjoni tal-persuna jkun kundizzjoni li hija tajba, ma rajna l-ebda mwiet u anke li dawn il-persuni ħafna minnhom ikunu qegħdin jiġu trattati anke fid-dar tagħhom. Il-Professur Gawci qalet li l-vaċin li kien jingħata snin ilu kontra l-ġidri joffri wkoll protezzjoni għal min illum jaqbdu l-ġidri tax-xadini. Persuni li huma kienu mlaqmin meta kienu żgħar għall-smallpox li llum il-ġurnata għandhom il fuq minn 50 sena dawn huma nafu li għandhom ċertu protezzjoni wkoll kontra l-monkeypox. Fatti jekk huma jkunu qegħdin jieħdu il-monkeypox nafu li s-sintomi li jistgħu jiżviluppawlhom huma inqas milli kieku huma kienu xi mlaqmin. Il-Professur Gawci spjegat li bħalissa testijiet qed isiru barra minn Malta, iżda ġew ordnati testijiet apposta biex jibdew isiru f'Malta fil-jiem li ġejjin. Ir-riżultat joħroġ fi żmien 24 siegħa. Hija saħqet li l-ġidri tax-xadini m'għandax taqsam xejn mal-COVID u li riskju li tiġi trasmessa minn persuna għall-oħra huwa ferm inqas. Il-monkeypox mhijiex il-COVID, it-trasmissjoni tal-monkeypox hija differenti, għandek ħafna iktar ċans li inti jkollok trasmissjoni mill-COVID milli jkollok mill-monkeypox. Pazjent li jkollu sintomi isirlu test u jiġi iżolat mill-ewwel. Persuni li jkollhom kuntatt ma' persuni pożittivi m'għandhomx għalfejn jagħmlu kwarantina, iżda jiġu segwiti mill-awtoritajiet tas-saħħa f'każ li jiżviluppawlhom is-sintomi.